ChatGPT huwa programm fuq l-internet li wieħed jista' jagħmillu kwalunkwe mistoqsija u fi ftit sekondi l-programm jagħti risposta dettaljata li ħafna drabi tkun preċiża. Il-programm huwa bbażat fuq l-intelligenza artifiċjali li twassu biex ikun jista' jifhem u jiġġenera kitba fit-tul b'mod metodiku u oriġinali. ChatGPT ħoloq diversi kontroversi, speċjalment fis-settur edukattiv, minħabba li diversi studenti qed jagħmlu użu minn dan il-programm fix-xogħol akademiku tagħhom. Ir-rettur tal-Università l-Professur Alfred J. Vella tkellem ma' One News dwar x'inhi l-pożizzjoni tal-Università dwar dan l-aħħar żvilupp li jippermetti lill-istudenti jippreżentaw xogħol li jkun kitibulhom il-programm. Li hemm din ir-realtà diġà fil-kamp tal-edukazzjoni. L-edukaturi rridu jadattaw il-tip ta' eżamijiet li jagħmlu biex dat tip ta' software ma jkunx jista' jieħu l-post tal-istudent. Ħalli kważi wieħed jesplojta il-fatt li jeżisti dan is-software, jiġifieri illi inti turih l-istudent. Ejlu isma' użah dan is-software biex jagħtik pereżempju risposta. U mbagħad ikkritika inti dik ir-risposta. Dwar jekk l-Università għandix mezzi sabiex letturi jindunaw jekk ix-xogħol ikunx sar mill-programm jew mill-istudenti, ir-rettur wieġeb li t-teknoloġija għadha ġdida f'jamanta u għalhekk hemm bżonn ta' aktar żmien sakemm jinħoloq programm ieħor li jkun jista' jaqbad meta jkun intuża iċ-ChatGPT. Huwa qal ukoll li mhux l-ewwel darba li t-teknoloġija qajmet kontroversi fil-qasam edukattiv u għalkemm wieħed jista' jagħmel użu mit-teknoloġija biex jaqta' kantuniera biex wieħed jitgħallem xorta jrid jirrikorri għall-istudju. Excel m'għamlet l-ebda accountant mingħajr bżonn, imma l-accountants jasploitaw daw databases biex jagħmlu x-xogħol tagħhom biktar effiċjenza. U naħseb da se jkun ukoll il-futur ta' din il-software. Iva, ma rridux nkunu innoċenti, as you know, l-Università nużaw diġà softwares oħrajn biex naqbdu l-plaġjarizmu, pereżempju. U jista' jkun li anki dana ChatGPT ikollu ħanejtek id-detection system li tiġi għalih, però kif qed ngħidlek, nippreferi naħseb illi nadattaw il-metodi ta' kif neżaminaw u kif nesploitaw mbagħad aħna u l-istudenti. Dan is-software milli nqisuh bħala isu l-għadu li ġej għalina u m'għandniex kontroll fuq. Ir-rettur assigura li l-maġġoranza l-kbira tal-eżamijiet qed isiru bil-kitba fuq il-karta u b'hekk ebda student ma ser ikollu l-opportunità li juża dan il-programm. Ir-rettur qal li kollox ma kollox jana din it-teknoloġija bħala għodda li tagħmel il-kitba aktar effiċjenti. Il-proċess biex wieħed jiggradwa wara kollox mhuwiex ibbażat fuq biċċa xogħol waħda, iżda fuq xogħlijiet kollha li l-istudenti jkunu ppreżentaw matul is-snin.